Suċċess enormi. Kien b'dan mod li l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu ddeskriviet l-ewwel jum tal-festival b'xejn Summer Days. Festival li sar b'kollaborazzjoni ma' BBC Radio 1 b'madwar 20,000 persuna jimlew il-Park ta' Taqali. Fi stqarrija, l-Awtorità qalet li 68% ta' dawk li segwew il-festival mill-qrib kienu turisti jew imwielda f'pajjiż ieħor. L-elementi ewlenin ta' dal-festival kienu bla dubju Rita Ora u Martin Garrix li daqqew fost l-aqwa diski mir-repertorju tagħhom. Rita Ora, li għandha 27 sena, hija kantanta Ingliża li l-ġeneri tagħha huma pop u R&B. Ilha fix-xena mużikali mill-2008 filwaqt li kisbet il-prominenza fl-2012. Mill-banda l-oħra, Martin Garrix huwa DJ Olandiż ta' 22 sena. Ilu attiv fl-industrija tal-mużika mill-2012 u fost il-ġeneri li jdoq hemm Progressive House u Electro House. Fl-2016 u fl-2017 klassifika bħala l-aqwa DJ fid-dinja fid-DJ Max Top 100. Ma naqsitx il-preżenza tat-talent lokali fosthom Tanisha, J-Joy kif ukoll Emma Muscat. Barra minn hekk daq ukoll Danny Howard li huwa preżentatur fuq l-istazzjon tar-radju Ingliż BBC Radio 1. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu Gavin Gulija qal li Malta qiegħda kull ma jmur issir destinazzjoni tal-festivals. Żied li dan mhux qed jiġri waħdu imma grazzi għall-ippjanar u l-miri ċari tal-Awtorità u tal-Ministeru għat-Turiżmu. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi irringrazzja lill-istaff kollu involut fl-organizzazzjoni ta' Summer Days. It-tieni avveniment ta' dan il-festival se jsir l-4 filgħaxija f'Cafe Del Mar fejn se jkun hemm is-sem ta' Roger Sanchez, rebbieħ ta' Grammy Award u isem kbir fil-Musica House.